Is-suq tal-kiri f'pajjiżna kien it-tema ta' Business Breakfast li sar f'Lukanda ewlenija f'Ħattart. Is-seminar kien iġib it-titlu Malta's Rental Market, a Bubble Set to Burst. Fis-seminar intqal kif is-suq lokali inbidel tul is-snin u kif dan inbidel aktar drastikament tul l-aħħar 15-il sena biż-żieda sostanzjali ta' ħaddiema barranin li jkollhom bżonn akkomodazzjoni residenzjali. Bidliet oħra kienu fil-firxa tas-suq, hekk kif is-snin moddija s-suq tal-kiri kien fil-biċċa l-kbira tiegħu limitat għal ċertu lokalitajiet, illum il-ġurnata dan infirx għal ferm aktar żoni, inkluż in-nofsinhar tal-pajjiż. Dan ġara anke biżviluppi bħal Smart City u Sky Parks. Ġie diskuss kif tieb ukoll il-livell tal-proprjetajiet li qed jinkrew bi ppjanar aktar iddettaljat, finishes ta' livell għoli u għamara ta' kwalità. Skont statistika li wara Dennis Camilleri, appartament bi 3 kmamar tas-sodda li fl-2010 kien jinkera €500, illum jinkera €1,450. Il-kelliema qalu li żieda fil-prezzijiet jirriflettu wkoll l-investiment li jkun sar mis-sidien biex jilestu u jattrezzaw il-proprjetà. Huma kollha saħqu dwar il-problemi li qed jinħolqu għal dawk li għandhom dħul baxx jew medju u li jikru ir-residenza tagħhom. Sandro Ketkuti, chairman tal-Property Malta Foundation, qal li l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi diġà għamlet il-proposti tagħha lill-Gvern biex tinħoloq soluzzjoni għal din is-sitwazzjoni. Fost l-oħrajn l-Assoċjazzjoni proponiet Private-Public Partnership bejn il-Gvern u fondazzjoni li tiġi mwaqfa għal dan il-għan u li flimkien ikunu jistgħu jiżviluppaw appartamenti li jkunu jistgħu jinkrew bi prezzijiet aktar aċċessibbli. Tul il-Business Breakfast der li kien hemm konsensus li s-suq tal-kiri jinsab stabbli u ma jidirx li fi żmien li ġej se tinfaqal bużżieqa ta' dan is-suq. Fil-konklużjoni tagħha l-kelliema tal-Oppożizzjoni għal proġetti kapitali pjanar u suq tal-proprjetà, Marta Sportelli, qalet li s-suq tal-kiri miex il-qudiem u li minnu qed jibbenefikaw mhux biss l-iżviluppaturi u l-aġenti tal-proprjetà, iżda anke l-familji Maltin li investew f'dan il-qasam. Fil-waqt li rikonoxxejna li huwa suq illi jidher li mhix il-qudiem importanti wkoll illi wieħed ma jinsiex lil min huwa vulnerabbli u bħalissa qegħdin f'mument kritiku fejn nieħdu stokk tas-sitwazzjoni kif inhi biex dan is-suq ma jbati minn l-ebda property bubble. Qalet li jrid isir ippjanar sew biex is-suq jibqa' sod u biex ħadd ma jbati. Fost affarijiet oħra isaqsiet jekk wasal xi żmien biex ikun hawn reġistru tal-kiri u inċentivi ta' taxxa għal min jikri l-onglets. Dan sabiex ikun hawn serħan tal-moħħ għal kulħadd.